Kulħadd iqum bil-wifaq kemm intom kwiet il-lejla. Il-lejla u xi logħba, hemm xi logħba l-lejla bro. Spiċċaw il-logħb? Tal-logħb spiċċat. Kien hemm waħda ġifieri. Min lab illum? Bija, ma naħsibx li hemm b'xi mod oħra tista' badal bibja. U kulħadd minn qalbek jgħid warajja din hija l-kelma talla, hija kelma ħajja, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna. Jiena lest nirċievi l-kelma tiegħek mulej. Kellimni, trasformani u dawwalli moħħi ħsibijieti bil-kelma qaddisa tiegħek. Igglorifika ismek fil-ħajja tiegħi mulej Ġesu. Illum ħan nirċievi l-kelma tiegħek għal fejqan ħelsin f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Issa poġġu bil-qiegħda u tmorru fl-iskrittura. Illum hija t-tieni lezzjoni li qed nitkellem fuq il-fejqan. Għandna dan ix-xahar kollu nitkellem fuq il-fejqan. It-tieni lezzjoni fil-kanal minnkom smajtu l-messaġġ ta' nhar l-erba' fuq il-fejqan, nhar l-erba'. Qiegħed fuq YouTube inħeġġixkom ħanamel hemm ħafna xi ngħidu fuq il-fejqan. Infatti inħeġġixkom ukoll issegwu l-programm ta' ħabbejtek. Ħabbejtek ukoll qed nitkellmu fuq il-fejqan mill-inqas dan ix-xahar kollu. Issa jekk inħoss li qed baqa' ħafna xi ngħidu x'nikkaverjaw nibqgħu sejrin fuq il-fejqan. Imma fl-ispirtu tiegħi madwar ġimgħa ilu ħassejt il-mulej poġġili din il-kelma biex nagħmel dan ix-xahar niddedikah fuq il-fejqan. U waħda mir-raġunijiet għadni kif smajt il xi ħadd illum testimonjanza. Ħażina mhux tajba. Smajt li xi ħadd riċenti li miet ovvjament miet u kien għadu irrabjat lejn il-mulej. U ftakart meta kif tgħid l-iskrittura li aħna qegħdin f'battalja spiritwali aħwa. Kulħadd tafu li intom, kollha minnkom please kunu għafu intom qegħdin f'battalja spiritwali. U waħda mill-armi li l-għadu juża biex ifixklek hija l-mart. Għaliex? Għax il-mart huwa strument f'idejn ix-xitan biex lilek jaqtalek qalbek u jdawrek kontra Alla. U jekk tmut iddur imdawwar kontra Alla. X'garanzija tas-salvazzjoni għandek? Tal-biża. Mela li nitkellmu fuq il-fejqan huwa importanti għax għandek ħafna minn nies li huma morda u minflok qed ifittxu lil Alla biex fejjaqhom qed waħlu f'Alla li Alla warradhom. Infatti il-Ministeru ta' Kristu kollu kien bil-fejqan. Aqra l-Vanġeli, aqra l-istejjer ta' Kristu, aqra l-atti tal-Apostli, kollu kontinwament fejqan, kontinwament fejqan. Nhar l-erba' li għaddew għedtilkom li in-natura tal-Alla hija fejqan. Sfortunatament fid-dinja hawn min jissejjaħ Kristjan u jgħidu li Alla ma jfejjaqx, jew Alla m'għadux ifejjaq. Hawn min jgħid li l-ġurnata tal-fejqan u tal-mirakli għaddew. Dik kienet biss fi żmien l-Apostli li hija ħmerija u ereżija. Għaliex? Għax Alla ma tbiddilx. Lut kapitlu 13:8 immemorizzaw di. Lut 13:8. Ġesu Kristu huwa l-istess. Il-bieraħ, illum u għal dejjem. Għajdu għamijaj. Ġesu Kristu huwa l-istess. Il-bieraħ, illum u għal dejjem. Mela dak li nara l-Ġesu Kristu jagħmel fil-Bibja, suppost għadu jagħmlu llum, sewwa jew le? Għax għadu ma tbiddilx. Ġesu huwa etern. U nirringrazzjaw il-Alla li l-mulej ma jinqoss hawnhekk ifejjaq nies u naraw bosta nies ifiqu jinħelsu għax Kristu huwa ħaj. Please, il-fatt li inti qiegħed hawn toħodix for granted hija grazzja li inti qiegħed hawn. Hija pjan minn Alla li inti qiegħed hawn. Inti m'intix qiegħed hawnhekk għax m'għandek xi ħaġa aħjar x'tagħmel illejla. Alla riedek li inti tkun hawn. Naf li hawn xi bosta mhumiex qegħdin hawnhekk, għandna bosta msifrin, għandna grupp mhux ħażin qegħdin hawndex, għandna bosta li jkunu barbecues fis-sajf u bħal dawn l-affarijiet. Imma mhux dik l-importanti, l-importanti hija di, l-importanti li inti qiegħed hawn. La inti qiegħed hawn mela ippretendi li ħad iltaqa' mal-mulej. Expect to meet with God. Don't worry, I'm not him. I am his donkey. Amen. Hallelujah.
Jina ħmara bil-horse power. Amen. La ċajta. Imma Lut 13:8. Ġesu Kristu huwa l-istess il-bieraħ, huwa l-istess illum, huwa l-istess għal-dejjem. Il-messaġġ li l-mulej poġġieli fuq qalbi nixtieq nitkellem fuq hija l-qawwa Alla wara l-qawwa tal-fejqan ta' Kristu. X'inhi l-qawwa ta' wara l-qawwa ta' Kristu? Kemm hawn minnkom ġieli smajtu fuq Kristjani jgħidu li Alla ma jfejjaqx, ġieli smajtuhom dawn? Ġieli smajtu? Kemm hawn minnkom tgħidu li Kristu mhux veru għadu jfejjaq illum? ħafna mill-Kristjani laqqas il-Vanġelu bażiku ma jafu jaħwad, ma jafux l-Iskrittura tgħid li meta Ġesu Kristu miet fuq is-salib mhux biss patta għad-dnub tiegħek imma wkoll ħall mart kollu tiegħek. Ħall mart kollu tiegħek. Il-mart qatt ma huwa il-pjan tal-Alla. Qatt. Sew jekk iġibu inti bidejk, għax inti hemm mart li tista' ġibu inti bidejk. Droga, sigaretti, sess, odju, nuqqas ta' maħfra, dawn huma kollha affarijiet li jiftħu lilek biex ġismek jimrat. U sew jekk b'mod indirett jiġi mix-xitan jew dirett mix-xitan. Però l-mart qatt ma jiġi minn Alla. Alla m'għandux mart. U bħal mettilkom l-erba li kellu Alla jmardek, ikollu jisraqa mix-xitan u mbagħad ix-xitan jexliq ta' ħallil. Allura Alla m'għandux mart. Alla huwa tajjeb dejjem, kulħadd jgħidha. Alla huwa tajjeb dejjem. U x-xitan huwa ħażin dejjem. Ġwanni 10:10. Xi tgħid? Ġesu jgħid. Il-ħallil ma jiġix ħlief biex ikisser joqtol u jeqret. Il-mart x'jagħmellek? Ikisrek, joqtlok u jeqret. Kull meta inti jkollok marda f'ġismek, jekk ma titrattaħiex toqtlok. Anka influenza tista' toqtlok. Anka sola tista' toqtlok. Jekk ma tieħu ħsieba kull virus li jiġi, kull marda tiġi fl-aħħar mill-aħħar biex toqtlok. Jiena naf nies li mietu cold. Sempliċiment influenza. M'hemm bżonn tkollok xi ħaġa li aħna ngħidula serja, imma Kristu ġar fuq is-salib influenza, is-sola, il-kankru, it-tuberculosis, il-mart fid-demm, il-mart tal-qalb, Ġesu ġarru kollu da. Kollu. Imma l-Iskrittura tgħidilna li jekk inti ma tismaħħiex il-Vanġelu u din hija parti mill-Vanġelu, kif ħadd tkun taf x'ħadd emmen? Meta aħna ngħixu f'pajjiż fejn ħafna min-nies mhux Malta biss jaħsbu li l-mart batulhom Alla biex jallimhom lezzjoni. Jew jgħidulu salib, għax Alla bagħat li salib. Alla ma is-salib mhux il-mart. Vera Kristu għalinna erfaw salibkom. U s-salib huwa li inti tgħid le kontinwament għalik innifsek. Li jiena u inti s-salib joqtolna ġifieri li jiena rrid immut għalija l-nifsi kull jum. Dak huwa s-salib, mhux il-mart. Alla ma bħala missier tajjeb ma jħux pjaċir jara l-ulidu jisofru. Amen. Halleluja. Morru fi ktib tas-Salmi 118. Salmi 118. 118. Salmi 118. Qabel ma tmorru 118, morru fis-Salmi 103 l-ewwel anzi. Kemm hawn minnkom ġieli tlabtu lil mulej biex jaħfirlek nobietek? Ħassejtu għad ila biex tagħmlu għadi? Imma meta tiġu biex jitolbu għal ferqa fejqan, ħafna jżommu ħassuat ila biex jitolbu il-mulej. Number 1 għax ħafna ma samawx dak il-messaġġ, allura ma jafux jaqbdu jemnu. Imma t-tieni għax tallimna ħażin, ħafna drabi, ħafna min-nies huma għalma ħażin, żbaljat, li mhux skont l-Iskrittura.
Issa mill-lat naturali, inti xorta waħda tittuħu lilek innifsek, ħsib innifsek sewwa. Jekk inti m'intix tiekol tajjeb, jekk inti m'intix torqod biżejjed, jekk inti qed tieħu xi doża jekk hux droga jew sigaretti jew xorb jew alkohol li qed immarradlek il-ġismek ta' tittieqaf għax inti m'intix ikkoopera mal-pjan Alla biex tgħix b'saħħtek. Imma jgħin għamlu mod inti diġà tieħu qed tagħmelhom dawn l-affarijiet, jiena ma npejjibx, jiena ma nixrobx. Mela issa ibda fittex kif inti tista' tfiq u tgħix b'saħħtek. Il-pjan l-ola pjan Alla għalik hija li tgħix b'saħħtek. Mhux biss li tfiq, imma li tgħix b'saħħtek. U jekk qed tgħix għal Kristu żgur Alla jridek b'saħħtek għax jippreferi għandu ħafna iktar użu għalik jekk inti tkun b'saħħtek milli tkun marid. Għandu ħafna iktar użu għalik jekk inti tkun b'saħħtek. Ma jħobbokx iktar ta' jew inqas jekk għandek mardew le, imma għandu ħafna iktar użu għalik jekk inti tkun b'saħħtek. Jista' juża jekk qed tgħix vera għal Kristu. Amen. Alleluja. U meta ngħidu qed tgħix vera għal Kristu ma jfissirx ma tiżbaljax, imma ma tgħix fl-iżball. Ma tgħix fl-iżball. Fis-Salmi 103 jisimgħu din hija vera salm sabiħ. Birek vers wieħed, birek ruħ tiegħi il-mulej. Qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. U li jaħfer dnubietek kollha. Kemm minnhom? Kollha. Anka l-ħoxnin? Iva. Anka l-irqaq, anka l-extra large, anka l-mediums, kollox jaħfer. U li jaħfillek dnubietek kollha. Xiktar. U jfejjaq il-mart tiegħek kollu. Bħalma jaħfer id-dnub kollu, jaħfer il-mart kollu. Bħalma jeħilsek mill-madma tad-dnub. Bl-istess mod mhux inqas, għax hawn min jaħseb li l-mart huwa xi ħaġa li tfiqha xi ħaġa sekondarja, mhux importanti li jiena nfiq fiżikament. Laqwa li jiena m'għandix dnub, tajjeb vera, fis-sens tajjeb li il-mart per se ma jitfakx l-infern, id-dnub fil-qalb jitfak dritt l-infern. Però meta Kristu miet ma qalx ara 3/4 din ta' din il-batija huwa għad-dnub u kwart minnu biss huwa għal-fejqan. Le, jekk bata 100% kienet 100% għal-maħfra ta' dnubiet u kienet 100% għal-fejqan mill-mart. Amen? Qed jgħidlek u jaħfillek dnubiet kollha u jfejqek mill-mart kollu. Da xed wednek Alla. Issa jekk Alla rif daw il-ġranet ħan nitkellmu kif jiena u inti nirċievu l-fejqan għax ħafna mid-drabi ħafna smajna speċjalment fi knisja simili bħal di, smajna li Alla jrid fejjana, rajna nies ifiqu qudiemna. Però mbagħad għandna ħafna li għalkemm jafu li Alla kapaċi u għandu s-saħħa li fejjaq, però ma jafux kif jattribwixxuh għalihom infushom. Jiena nista' ngħidlek pereżempju isma', inti m'għandekx għalfejn tgħix iktar bil-ġuħ għax pereżempju għandek il-friġġ mimlija bl-ikel kuljum, mur kul. Imma inti ma tafx kif tiftaħ il-friġġ, għallu ħadd tmut bil-ġuħ bil-friġġ mimlija. Imma taf li l-friġġ mimlija u taf li għandek l-ikel, imma kif tieħdu ma tafx. U bħalissa nitkellmu fuq il-friġġ mimlija. Bħalissa nitkellmu fuq nafu xem għalina. Fil-jiem li ġejn ħanitkellmu kif jiena u inti nirċivuh dan, kif tista' tattribwixxih f'ħajtek. Kemm hawn nies li jafu li Ġesu Kristu huwa s-Salvatur tad-dinja. Mhux saqsi mrux mata nies ġewwa Malta u jgħidilhom inti temmen li Ġesu Kristu huwa s-Salvatur tad-dinja jgħidilhom iva. Jgħidilhom int salvat? Le. Kapix il-kunċett tal-friġġ. Jafu li Ġesu, mela la Ġesu salvat dinja, int għaliex m'intix salvat? Int m'intix fid-dinja jew mort fl-ispazju. U hekk ħafna wkoll jemnu li Alla jfejjaq, imma li ma jfejjaqnix. Qed tifhmu? Mela hemm differenza bejn tkun taf li Alla x'inhu Alla, x'kapaċi jagħmel Alla, u hemm differenza kif inti tirċievi minn dak li Alla għandu għalik. Amen?
Imma l-ewwel tkun taf Alla x'wedek għax il-fidi ma tistax topra fejn inti ma tafx x'wiegħed. Fehmta di? Il-fidi tiegħek ma tistax topra fejn inti ma tafx Alla x'wedek. Taf li waħda mill-gideb tax-xitan huwa jrid iġġelek temmen li l-marda li inti għandek jew l-uġigħ li inti għandek hija kbira u tgħid kemm diffiċli biex tfiq minnha. U inti tiblaħħa dik il-gidba u għalik innifsek tibda tagħmilha diffiċli. Għax hekk ħsibna l-influenza oraj dik malajr infiq mela dik Alla peanuts. Imma xi ħaġa oħra li jgħidulek il-diserja mela dik kbira Alla li tkun diffiċli. U allura nibdu nikkondizjonaw ruħna mal-ewwel li diġà l-marda jew l-uġigħ li qed niddilhom jew dik xi ħaġa kbira. L-istess Kristu li meta l-influenza, li meta l-virus, li meta l-uġigħ tal-minkeb, huwa l-istess Kristu li meta l-kankru, li meta l-marda fid-demm, li kien l-marda fil-qalb, huwa l-istess wieħed u juża l-istess qawwa. Juża l-istess qawwa żgħar. Amen? Halleluja. Morru fi ktib ta' Salmi issa 1:8. Vers 2. Ħajajdu iwlid Izrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Bl-Ingliż, His mercy endures forever. His mercy endures forever. Bl-Ingliż, kelma oħra għal mercy, jew ħniena, hija l-kelma kompassjoni. Kompassjoni. Li għal dawk li huma Taljani, dove siete l-Italjani? 2, 3. Kompassjoni u hija żewġ kelmiet. Kon, passjone. Con-wit u passjone. U ġieħ. With pain. With pain. Ġesu Alla u anqal bluġieħ għalik. Xi tfisser kompassjone? Tfisser li meta jiena timpoġġi lil nifsi fis-sarbun ta' dak li jkun. Qed inħoss dak li qed iħossu. Qed ngħaddi minn dak li qed jgħaddiju. Ġesu mhux biss ifejqek, Ġesu ħal-mart tiegħek fuq. Ġesu identifika lilu nnifsu miegħi u miegħek biex jiena u inti nidentifikaw mal compassion. U ħanaraw fl-Iskrittura kif Kristu Ġesu ħafna drabi, mhux ħafna drabi, dejjem żgur. Għaliex għax l-assenza tal-kompassjoni hija l-imħabba. Sewwa l-imħabba. Però number one, nafu li Ġesu Kristu dejjem mexa bl-imħabba, dejjem. U nikkonkludi llum li dejjem mexa b'kompassjoni għax Ġesu Kristu li huwa Alla huwa mħabba. Sewwa? Allura il-qawwa ta' wara l-qawwa tal-fejqan hija li taf li Alla jħobbok, li Alla għandu ħnina miegħek u mqanqal għalik b'kompassjoni. Il-fatt li jiena naf li Alla jħobbni, il-fatt li jiena naf li Alla għandu kompassjoni għalija, ittini l-fidi biex nirċievi l-fejqan. Hija l-imħabba tal-Alla li huwa għandu għalija li tqanqal fija fidi li minnan dan l-Alla tant twajjeb, tant ġust, tant mimli kompassjoni ħan irċievi l-fejqan. Amen? Li kieku ma konċ taf inti li Alla jimpurtaħ minnek. Li inti ma kon żgur li Alla għandu kompassjoni għalik. Inti kieku tista' tfiq. Tista' tkun ċert li Alla ħajfeqek. Tista' jkollok dik il-konfidenza li inti tista' tmur titolbu l-mulej feqek. Ma tistax. Imma la taf li Kristu huwa l-istess il-bieraħ illum huwa dejjem u Alla dejjem huwa mħabba u kontinwament jimxi bil-kompassjoni miegħek. Alla isma' xejn. Kull meta jaħfillek il-mulej għax għandu kompassjoni lejk. U infatti rida nimxu koll lej xulxin bil-kompassjoni. Fanka fis-Salmi 1:11 vers 4, Salmi 145 vers 8. Naraw l-Iskrittura tgħidilna ħafna drabi bl-Ingliż jgħidek ara, he is full
of compassion. Not that he has compassion, mux li għandu l-kompassjoni, imma huwa mimli kompassjoni. Mela m'hemm xejn li Alla jagħmel mingħajr kompassjoni. Kollox jagħmel bil-kompassjoni huwa. Alla jħobb, taf li xi ħaġa tal-għaġeb, taf li Alla meta wkoll jiddixxiplina lilek u lili anke jagħmel dik bil-imħabba u bil-kompassjoni. Innotajtu jekk fl-iskrittura, speċjalment meta tħares minn Kristu l-qudiem, anke fit-Testament il-Qadim, tamma tikder iktar ċara fit-Testament il-Qadim il-ġdid. Li anke meta Alla jiġġudika l-ewwel biex jibni u biex isaħħaħ u biex jirrestawra. Iġib l-mulejt jgħidilna fi Ktieb tal-Lut kapitlu 12, Alla jiddixxiplina lil min iħobb. Amen? Ġiliet bżajt minn Alla inti? Bżajt. L-għalla sena ftit. Hemm żewġ tip ta' biża. Hemm il-biża jgħidu l-biża ta' Alla li inti titiżomm l-Alla fi stima għolja, reverenzjali u rispett. Ma mbagħad hemm biża titwerwer minnu. Aħwa, isma' nisewx ħanejlek. Jekk inta Kristu m'għandek qatt tal-fejn titwerwer minn Alla. Jekk inti għadek tibża minn Alla fis-sens ġifieri titwerwer minnu, mhux ġifieri li kollok dik il-biża sana ġifieri titkellem fuq the fear of God jgħidula held esteem, you hold God in a high esteem. Tafhem da bħal jiena, pereżempju, ma' wliedi. Wliedi ġaqqa nilgħab magħhom, imma xi kultant jekk jagħmlu xi ħaġa jrid ikun dixxiplinarju u lili juruni rispettu jobluni. Ma mhux jitwerru li ħanaqtolhom jew ħanweġġaħhom. Ma jgħaddix mill-korritorju ta' moħħom, il-papa is gonna kill me, or papa is going to hurt me. Dik il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Ġwanna kapitlu 4 tgħidlek min qed għandu l-biża tal-Alla dik it-tip ta' biża li bża minn Alla għadu ma rafx l-imħabba tal-Alla. Alla lili u lilek iħobbna, iħobbok ħafna. U għalkemm ngħidha di, u għalkemm qedta ħafna drabi, u sakemm il-mulej sejjaħ li biex nkun miegħu ħankompli ngħidha, dal-moħħ għandu ma jifhimix. Jiena u inti ma nifhmux l-imħabba tal-Alla. Imma Alla jħobbok u jimxi bik lejk b'kompassjoni. Mhux qed ngħidlek ħu Alla for granted u għammel li trid, qed ngħidlek għax imbagħad wara kollox, isma' wara kollox meta jiena u inti nagħmlu li rridu taf x'nagħmlu? U mbagħad meta jiena nagħmel irrid, u mbagħad nispiċċa niret dak li ma rridx, ta? ħafna minna rriduh id-dnub, imma ma rridux il-konsegwenzi. Imma jekk kont trid id-dnub, il-konsegwenzi ħajġu wkoll. Le jiena rrid nagħmel li rrid. Ftakar il-konsegwenzi ħajġu, ma tkunx tridhom imma ħajġu xorta. Meta jiena ngħid jiena rrid nagħmel li rrid. Ftakar x'qed tgħid illum, li inti trid tagħmel li trid. U kull deċiżjoni fija konsegwenzi. Mela għal-ġid tiegħek Alla jgħidlek tagħmilx hekk għax ħaġġib dannu għalik innifsek. Tagħmilx hekk. Mela ma nħobbokx, imma jekk inti tagħmel hekk, veru qed tagħmel li trid int, imma ħoj ġej għall-qerda ta' ġej il-mart. Ġej ix-xitan ħajja irdek. Għara ma tmux taħseb li ħatuħu xaġa minn xitan u xitan ħallik bxej, ta' illum morna naraw Incredibles 2. Kemm minnkom rajtu Incredibles 2? Morna naraw Incredibles 2. Morru wara, tajjeb, fih lezzjoni biblika. Mela tafu li kien hemm Mr. Incredible, it-tfal kieku jgħidu li kollha il-karatteri ta' tfal. Għandna l-Elastigirl dik il-mara tiegħu li tiġġebbed insomma. Infatti għandha ħafna mill-mara tiegħi, tiġġebbed ħafna l-mara tiegħi. Kull jum tgħid kemm inġebbida f'ħafna affarijiet. Insomma, mbagħad għandhom għajat il-Ġożeja u l-Mikajas ħajdu l-ismijiet tagħhom. Għandhom it-tifla, għandhom it-tifel insejt x'isimhom u issa għandhom il-baby. Il-baby l-għar wieħed, l-iktar wieħed li għandu poteri il-baby minnhom kollha.
Insomma, u daw il-film huwa li The Incredibles huma kollha illegali, daw ġew ma jistgħux joperaw iridu issa jgħixu bħala nies ċittadini normali, ma jistgħux ikunu superpowers anymore. Insomma, u di tiġi mara ta' parsi xjentista u prava ħafna. U tibda tgħidilhom jiena ħanejnkom biex intom tistgħu terġgħu toperaw legalment u tiġu aċċettati minn kulħadd. Għaltilhom għax intom pereżempju intom kontu tagħmlu l-ġid, imma ħadd ma jarakom tagħmlu l-ġid, dejjem jaraw ir-ritratti joħdulkom pereżempju ħirġin minn xi bomba. Allura ir-ritratti tiġibek li qisek il-bomba tagħmilha int. Insomma, u di bdiet tgħinhom u bdiet tgħin lill-Elastigirl, insomma, u Elastigirl daħlet fiha, bdiet tħossha tajba, l-akka bdiet insir importanti u qed tgħin in-nies, imma di mhix tinduna li din ix-xjentista qed tipprepara biex qed ittija l-ħabel, qed ittija dak li tixtieq imma dal-waqt tuża. U ħatpoġġi nuċċa li fuqha li ħatidħol għaliha b'nasba u ħatispiċċa timmanipula id-dnub l-istess. Ix-xitan jgħidlek ara kemm sabiħa di. Ara kemm sabiħ din id-droga, ara kemm sabiħ din il-film, ara kemm sabiħ din is-serqa, ara kemm billi bdejt ikom għalek. U inti tidħol għalih alla kemm ġietni tajba llum ġietni tajba. Illum ġitek tajba. Għada ġitek tajba. Imma dal-waqt ħassir puppet. U jużak. Ara ma taħsibx li x-xitan jagħtik xi ħaġa għal xejn. Ma kull ħaġa li x-xitan jagħtik, there is a price tag to it and you will pay it. Kull ħaġa li Kristu jagħtik, there is a price tag to it, but he paid it. Hallelujah. Amen. ħadd minnkom ma jagħmel bħala Elastigirl. Amen aħwa? There's a price tag. Il-mulej huwa mimli kompassjoni, mhux biss għandu kompassjoni, imma mimli kompassjoni. U f'kull ma jagħmel jimxi bil-kompassjoni. Mhux ħafna drabi, imma dejjem huwa mqanqal mill-kompassjoni. Kull ma jagħmel u jagħmilha imqanqal b'imħabba ħnina u f'kull ma jgħid huwa mimli kompassjoni. Meta Alla krea kien imqanqal bil-kompassjoni. Meta Kristu mita lina fuq is-salib kien imqanqal bil-kompassjoni. Meta Kristu fejja ħafer id-nubiet kien imqanqal bil-kompassjoni. Ħanaraw fl-Iskrittura meta Ġesu ħeles in-nies bix-xjaten kien imqanqal mill-kompassjoni. ħanorikom xi ħaġa f'morru f'Mattew kapitlu 18. Din xi ħaġa tal-ħaġa. Mattew 18 morru. Kemm hawn minnkom doqtu l-ħnina tal-mulej? Kollha kemm aħna. Kull jum. Every second. Kull jum. Kull jum jiena u inti ngħixu fil-ħnina tal-mulej. Kull jum jiena u inti ngħixu fil-kompassjoni tal-mulej. Jekk ma taf xejn, tgħid li ma nafx il-Bibja biżżejjed, jekk ma taf xejn almenu kun naf li jħobbok tant li jimxi miegħek kuljum bil-kompassjoni. U ħafna mid-drabi taf xejn ġrilna, Alla jaħfrilna d-nubietna, imma aħna ma naħfrux inna nfusna. Għax Alla m'għandux problema, believe it or not, aħna naħsbu li Alla għandu problema ma' d-dnub. Jaf li d-dnub joqtolna. Imma Alla id-dilja ma' d-dnub 2000 sena ilu. Għamel il-libnu d-dnub għalina. Allura, essaċ m'hemmx iktar problema ta' dnub, hemm problema tal-bniedem. Ir-rieda tiegħi u tiegħek. Mhuwiex id-dnub li qed jifridni minn Alla, jien qed nifridni minn Alla. Allura, meta nitlob il-mulej aħfilli għax nibt kontrik. Alla ħafilli jew le? Iva. Imma tindunaw kemm iddum tqil biha dik il-ħaġa għax int iktar diffiċli iktar ħard miegħek innifsek milli Alla miegħek.
Brothers and sisters, I encourage you, let this set you free. Għaliex taħseb il-Bibja tgħidilna aħna nimxu bil-fidi u mhux b'dak li naraw u nħossu. La Kristu qal ħfirtlek. Nirċiev il-fejqan, nirċiev il-maħfra tiegħek mulej. Imma nħossni ħażin. Taf għaliex dak? Għax għadek ma ħfirx lilek innifsek. Eżatt, u għadni ma rafx li mħabba tiegħu lejja. ħafna aħna naħsbu li nħobbu l-xixin, u aħna naħsbu nħobbu l-nfusna, issa jiena ġiliet, jiena nħobb li l-nifsi. Però nagħmel ħafna dannu li l-nifsi, mela nħobbni li l-nifsi. Nħobbok li l-nifsek int. Taf kemm tagħmel dannu li l-nifsek int? Mela ma tafx tħobbok li l-nifsek. Għax hija l-imħabba Alla li tgħallmek tħobb li l-nifsek. Għax l-ewwel bħalma jgħid Kristu, l-ewwel titħobb il-Alla. it-tieni tidħol lill-Alla l-imħabba Alla tinżel fik. Tittaraf kemm Alla ħabbek. Waħda mill-iskritturi sbieħ fuq hekk hija l-ewwel Ġwanni 3 vers 1. Araw b'xi mħabba kbira wozza ħabna biha Alla l-Missier. Alleluja. Mattew 18. Passaġġ popolari ħanaqrah malajr għax irid noħroġ xi ħaġa minnu. Mattew 18 vers 27 jew Matthew 18. Ħanibda naqra mill-bidu. Mbagħad Pietru resaq lejhu qallu mulej xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jien naħfirlu. Sa 7 darbiet kuljum. Hemm passaġġ ieħor fejn jgħidlek l-istess fluqa. Ma jgħidlek sa 7 darbiet wieġbu Ġesu imma sa 77 darba kuljum. Moħħom hawn. Jekk Alla lilek jitolbok li lili jew jiena lilek naħfilek 77 darba kuljum. Kuljum. Taħseb li Alla ħajamel inqas minni? Ġifieri, jekk ħanamilha letteralment fisser 490 darba kuljum. Bej wieħed u ieħor ma nafx John Bevere qal li tiġi bej wieħed kull 3 minuti qed tagħmel dnub kull 3 minuti. Ġifieri ma tistax torqod u tiekol u ma tistax tikkontinwament kull 3 minuti tagħmel dnub. Imma Alla tgħidlek jekk inti tagħmel 490 dnub kuljum u wara 3 minuti tgħidlu sorry, ħafillek. Terġa' tagħmel dnub wara 3 minuti tgħidlu sorry, ħafillek. Aħna ngħidu għajjejtu lill-Alla. Le, ħanejlek għaliex. Inti taħseb li għalejtu għax inti għadek iżomm il-kontijiet imma l-moment li tħfirt Alla jgħidlek fejn żejt. Allura peress li aħna nibqgħu nżommu l-kontijiet, aħna nibqgħu nżommu t-tabija. Meta Alla jgħidlek ħfirt kun ħieles. Almenu għamel 3 minuti ħieles, ejja. U għaliex importanti di? Għax id-dnub imardek. Id-dnub hemm ħafna tip ta' dnub, imma u x'inhu imardek jaħdem kontra tiegħek biex saħħtek timrad. Għaliex taħseb inti ħafna drabi il-Ġesu meta jfejjaq l-ewwel ma narawh jgħidulhom dnubitek maħfura. Għaliex taħseb Kristu ħafna drabi qabel ma fejjaqhom jgħidulhom dnubitek maħfura. X'għandu x'jaqsam mina fejqan irid. Ejwa dnubitek maħfura. Le, jina mux dnub irrid, pastor, jina mux għatni tolbok biex faħfir id-dubiti. Fejjani. All right. Dnubitek maħfura. Għax il-maħfra u l-fejqan imorru fl-imkien. Ġili kontu nkwetati intom xaħġa li għamiltu jew għettu għamil pastardjata, għamil kaboċċa, għamilt assata, għamilt soppa tal-armla. Sewa. Kemm għandna chefs fil-fellowship. Alleluja. Mela, għalhekk is-salta ta' smewwiet nistgħu nġebħuha ma' wieħed sultan li rrit jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn
iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbijaw u martu u lidu, ġifieri dak kollu li għandu l familja kollha tiegħu. U kull ma kellu ħalli bekk jitħallsu d-dejn. Imma l-għaddej jinxteqet quddiemu jitolbu u jgħidlu, Sinjur, istabar ftit bija kollox inrodlok. Is-Sinjur x'għamel? Ġietu ħasra minn dak il-għaddej. He felt, he was moved, il-Biblia tgħidlek, with compassion. Tawġobni iktar bil-Ingliż għax tgħidlek compassion, he was moved with compassion. Jiġifieri il-kompassjoni tmexxik. It makes you do something. Il-kompassjoni iġġelek tagħmel xi ħaġa. Alla ma qalekx inħobbok. Le, l-imħabba tiegħu u għamel xi ħaġa għalik, wera. U meta jfejqek għalet jgħidlek jiena mhux biss ngħidlek inħobbok, qed ngħidlek li jiena nfejqek għax għandi kompassjoni, imqanqalb kompassjoni għalik. Għalhekk infejqek għax jien imqanqalb kompassjoni għalik, għax naf xi jfisser uġieħ, naf xi jfisser mart jgħid il-mulej, għaliex għax hu ġarru kollu. U s-Sinjur ġietu ħasra minn dak li għaddej. Batu ħafillu dejnu. Mela dak il-għaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu u kellu jagħtih 100 dinar. Mela l-ieħor kellu 10,000. U Alla hawnhekk qed jirrifletti lil Alla. Ħafirhom kollu. Dak li jgħidulu bl-Ingliż the unpayable debt, jiġifieri d-dejn li ma tista' jitħallas qatt. Infatti tant kien kbir id-dejn li kellu jmuru il-mara u wlidu kollha l-ħabs. Ara kemm kien kbir id-dejn. Abdu minnon u beda jafsu. Ħallas dejnek. Għallu l-għaddej siħbu. Nxtaħed qoddim jitolbu biħnina u jgħidlu. Stabar ftit bija u nrodlok bħalma u għal l-sidu. Ekket jgħidlu dal-għaddej. Imma dak marriċ jaf. Mar u xeħtu l-ħabs u sama jrot kull ma kellu jatieħ. Sħabu l-għaddej jarraw il-ġrajja kollha u sewda qalba ma ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata liħu qallu ja għaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu li inti ma kontx taffordja biex tħallas u tlabni biħnina, ma kienx imissek ukoll. Tħen għal sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih. X'inhi di? Ġieli notajtu għadi? Mela Alla ħada serja li jiena u int tant ġejna maħfura, tant orejna kompassjoni Alla, minna Alla lejna, li ħifrinna d-dubitna biex aħna ma mmorrux l-infern, għax id-dubitana kien jiswa l-infern. U inti jgħidlek u inti m'intix kapaċi taħseb il-ħadd ieħor. U Alla jgħidlek meta inti jiena ħfirtlek tant u inti ma taħfirx il-ħadd ieħor, Alla jgħidlek jiena ninkorrela lejk. Ħada personali. Mela bħalma għalhekk Ġesu jgħidilna f'Kolossin kapitlu 3, Efesin kapitlu 4, aħfru li xulxin u ħennu għal xulxin bħalma Alla ħenn għalikom u ħafrilkom dubitkom kollha. Ġifieri anke il-kompassjoni tkun parti mill-ħajja tal-Kristjan. Ħafna mid-drabi ma naħsbux fuq għadi. Imma ftakar li Alla ma jitlob qatt xejn minnek li huma diġà xtajulek. L-ewwel u ħafillek u jgħidlek istaħfer ħaddieħor. L-ewwel ħafillu dejnu kollu u qallhom jiena ħfirtlek għaliex ma taħfirx. Jiena kelli kompassjoni lejk, għaliex ma taħkollokx kompassjoni. Anke meta nitolbu għal mord aħwa. Intom li tmorru fit-triqat, intom li tmorru fuq ix-xogħol, intom li tmorru fuq l-isptar titolbu għal nies. Jekk tgħid dak il-ħin ma nħoss xejn. Dak il-ħin m'għandix il-fidi, mhux qed inħoss għandi fidi qawwija, imma kun żgur li Alla timxi bil-kompassjoni dak il-ħin. U inti ħalli l-kompassjoni Alla tqanqlek. Lejn dik il-persuna. Imxi bil-kompassjoni, għax Alla jimxi miegħek bil-kompassjoni. Bl-Ingliż jgħidlek bowels of mercy. Morru fil-ktib ta' Mark, kapitlu 1. Ħani tolbu dal-waqt, jekk Alla jrid. U titolqux minn hawnhekk qabel ma nitolbu magħkom. Illum
Għal dawk li intom għall-ewwel darba għadin hawn tgħid li pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Kristu u jiena żbaljajt jiena dnib kontra Alla. Alla jimxi miegħek u għamqanqallek kompassjoni. Hawn min jgħid li pastor jien għandi marda, għandi uġieħ, Alla jimxi miegħek b'kompassjoni. Inti la taf li Alla tant ħabbek, tant li taf li tant Alla ħalas prezz kbir għalik. Inti tista' temmen li Alla jrid ifejqek. Il-konfidenza tiegħek mhux f'kemm temmen int imma f'kemm ħabbek hu. Għax jiena kif ħankun naf kemm nemmen biżejjed? Qed nemmen biżejjed, m'għandix fidi biżejjed, m'għandix fidi kbira. Taf kemm ħabbek? Taf x'kompassjoni kbira għandu lejk? U jekk int ta' Kristu, il-kompassjoni hija kbira għalhekk jisejjaħlek Aziz ibni, Aziza binti. Dawn huma affarijiet li huma barranin, affarijiet il-bniedem naturali ma jfhimhomx. Halleluja. Mark wieħed minn vers 40. Glorja lilek mulej. Il-preżenza tal-mulej qiegħda hawnhekk. Resaq fuq wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħed arkub teħ u d-dimu għallu. Jekk trid tista' tnaddafni. Imqanqal bil-ħnina. Smajta di? Il-ħnina tqanqlek. Tidnejlek aħwa, dil-ġimma mort l-isptar, għandu kon xi darbtej, ta' spissi mur l-isptar nara n-nies jitolbu n-nies. Taf kemm il-darba ma jkollix aptit immur. Ngħidlek minn 10 darbiet, madwar 9 darbiet minn darbiet ma jkollix aptit immur. Taf x'immu, taf x'tibatni? Il-kompassjoni. Mulej, ħanħalli aħdem fija bil-ħnina. Ma tinħoss xejn bħalissa. Anzi, kelli ġurnata bed. M'għandix fidi bħalissa. M'għandix aptit imur nitlob l-morda. Imma l-kompassjoni. Tqanqalni biex imur nitlob għalihom. Meta xi ħadd jagħmel xi ħaġa kontra tiegħek. X'inhi l-ewwel reaction li inti trid? Tirritalja. X'għamilna aħna kontra Alla? Dnibna, offendejnija, salabnija. Kif mexa l-mulejmana? Kompassjoni. U miex il-kompassjoni naturali, hija l-kompassjoni divina sopranaturali taħdem fi. U għalhekk il-lejla, meta nitolbu għalikom għal-fejqan, laqqas għandi għalfej niċċekkja jekk kien ġfiqt, laqqas għandi għalfej nara niddubita jew nistaqsi jekk Alla samani, għax naf bajnejja magħluqa 100% li Alla dejjem jimxi bil-kompassjoni. Jisi għaw min jgħid il-mirakli għaddew. Mhux veru. Imma jnamlu ma kieku għaddew. Għaw min jgħid il-fejqan għadda. Mhux veru. Imma jnamlu ma għadda. Il-kompassjoni ma għaddiċ. L-imħabba ma għaddiċ. Mela, all right, ma nagħmlux id-doni tal-Ispiritu Santu bħalma jagħmlu ċertu evanġeliċi, sfortunatament anke kattolċi. Sewwa, ma li jgħidu d-doni spiċċaw. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu mhux veru, dak kollu ħmerijiet. L-imħabba Alla u l-kompassjoni dik ħmerijiet, dik għadha m'għaddiċ, dik għadha topera sal-lum. Amen. Halleluja. Temminx fid-doni tal-Ispiritu Santu? Aħna nemmnu, għax il-Bibja tgħidu. Temminx fil-fejqan, aħna nemmnu. Il-Bibja tajdu. Ma tistax tiġi tgħid li ma temminx fil-mħabba? U l-kompassjoni mbagħad? Għax ngħidlek id m'għandek l-ebda tip ta' Kristjaneżmu żgħira. Mela min ma jafx dawk l-affarijiet li semmejt li ħan nitkellmu fuqhom dawn il-jiem, almenu kun imqanqal b'kompassjoni. Let compassion move you. And if you truly have compassion, it will move you. Do you know how it moved God? It moved him off of his throne to come to this wretched, sinful, wicked earth.
That's the compassion that moved him. Dik hija l-kompassjoni li anqlet l-sidna. Li minn fuq it-tron, il-kompassjoni għalik u għalija anqletu biex jinżel fuq din id-dinja makabra, midimba, maħmuġa, imnikxsa. U ġi u jaħlisna u jfajqna. Alleluja. Għala għajnejk, bħalissa. Fejn inti? Ejlu missir għaddis. Ġesu. Grazzi tal-li tħobbni. U intem anqal bil-ħnina u kompassjoni lejja. Grazzi mulej. Li nallum insarraħ moħħi li inti tħobbni. Għandek ħnina lejja. Għandek kompassjoni lejja. U bil-kompassjoni tijak int tfejjaqni. Grazzi mulej Ġesu. Grazzi li jina maħbub minnek. Anka fid-dnub tijaj ħabbejtni. Anka fil-mart tijaj ħennejta lija. Grazzi missi għadis. Fissem Ġesu Kristu. Ħankomplu naqraw. Imqanqal minn ħnina l-kompassjoni Ġesu mett idu fuqu, messu għallu, irrid kun imnaddaf. U minnu fiħ il-lebra marritlu u ġismu ndaf u widbu bisħieħ batu malajru għallu is li ma tajt xejn il-ħad. Mekket naraw il-Kristu kif fejja il-ġaħad mill-lebra għax, mux għax kienem il-qawwa, sarħilu li għal Kristu kellu l-qawwa dejjem, imma naraw li l-kompassjoni li fejjetu. Tħassru. Alleluja. Mark 5, Mark 5. Mark 5, nisimaw kemm sabiħa. Ta' spiss aħna naraw nis jinħelsu hawnhekk minn xitan. Tibżawx meta naraw nis jinħelsu minn xitan. Tibżawx. Ma għandkomx għalfej, tibżaw. Jekk għandek il-Kristu ma jistax imissek. Jekk ma għandekx Kristu u ħin tajjeb li dak il-ħin ta' tiħajtek il-Kristu. Imma ħafna mid-drabi ma niftakrux għaliex Alla jeħles in-nies mix-xjatin. Għaliex, isimgħu għax tajt. F'Mark 5, vers 17. Imbagħad bdew jitolbu ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom daw wara li Ġesu ħeles il-wieħed li kellu leġjun demonji. Kif kien tila fuq id-dajsa dak li qabel kien maħkum minn xitan, beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżda hu ma ħallihx, Ġesu ġifieri ma ħallihx jiġi miegħu. U qallu, mur inġabar id-dar ma nisek. U għajdilhom kif għamel miegħek il-mulej, kull ma għamel miegħek il-mulej, u kif ħen għalik. Mela, xġaraw? And go and tell them how he had compassion on you. Dan imxajtan. Ma għadx, Ġesu ma għallu xejdu, int għandek fidi? ħanet il-dawk li jħobbu jitalmu u anka jmorru jitolbu u n-nis għal-fejqan. Meta qed topera fil-kompassjoni tal-Alla, m'għandekx għalfej titlob, tistaqsi lill-persuna jekk għandux fidi. Issa hemm ħafna modi ta' fejqan, hemm id-doni tal-Ispiritu Santu tal-fejqan. Hemm il-kelma tal-fidi tal-fejqan. Hemm it-tqejjed tal-idej għal-fejqan. Però ħafna mid-drabi l-Kristjani dawk li jemnu fid-doni tal-Ispiritu Santu kif suppost kull Kristjan fil-Bibja, jinsew li hemm qawwa li tista' topera dejjem fis-supernatural fija
li hija l-kompassjoni tal-Alla. Il-Kattolċi għandhom xi ħaġa li okej, ħafna minnhom spiċċaw għamlu pittura u joqogħdu jadoraw il-pittura. Imma jekk tara l-istorja il-ħnina divina ta' Kristu ħnina. Kristu mimli ħnina. Issa l-istorja u min jgħid li swor Fastina b'darila u għadet pittillu. Issa għandi daqsxejn diffikultà nimmaġina Ġesu joqgħod jippożala biex toqgħod penġih. Sewwa, imma irrelevanti minn dak. Irrelevanti. Imma li Ġesu għandu ħnina divina vera. U Ġesu huwa vera il-ħnina divina tal-Alla. Għax dejjem jimxi mqanqal bil-ħnina, bil-kompassjoni. U ħafna mid-drabi meta jiena u inti konna r-revelazzjoni tal-ħnina ta' Kristu tfiq. Dinu betek jiġi maħfura. U tgħid kif fiqt għax il-mulej kellu kompassjoni minnek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lilek Mulej Qaddis. Xi tfisser tkun tqum u tkun imqanqal bil-kompassjoni? L-Iskrittura fi ktieb ta' Ġagbu tgħidlek jekk hawn xi ħadd imnikket qalbu sewda ħajjitlob. Fl-Iskrittura post ieħor tgħidilna ikpu ma' dawk li jikpu. Kif tista' tikbi? Ħafna mid-drabi fl-esperjenza tiegħi nara li n-nisa jikbu ħafna iktar faċli mill-irġiel. Fil-każ intom l-irġiel għandkom problema tikbu mur 10 basla l-lejla. Ħadd eżerċa, ħadd ħaddem il-muscle stajnejk daqsxejn. Imma kemm hawn jiena għandi Facebook u nara Facebook kuljum. U nħobb nibaċċi stejjer, infatti meta tidu tkunu tafu l-news tal-ġurnata morru fuq il-wall tiegħi. Għax nħobb ħafna forward tal-news, mhux tal-politika, ta' news ta' xed jagħmel Alla madwar id-dinja ġeneralment. Sewwa l-news li raħat isimgħu fuq l-ebda stazzjon nazzjonali, imma in-news ta' xalla qed jagħmel madwar id-dinja. Imma ġieli rajtu pereżempju xi ħadd isewwa xi kelb jew jaħarqu l-klieb. Ġieli tara, per eżempju, meta kien hemm tal-ISIS, jaħarqu l-Kristjani ħajjin ġol gadget. Taqbdek biża, taqbdek kompassjoni, però taqbdek ukoll rabja. Alla fil-kompassjoni hemm element ta' rabja meta hu tant kellu kompassjoni lejna kif aħna ma nimxux f'kompassjoni ma' xulxin. Li kieku l-ġisem ta' Kristu jitgħallem jimxi b'ħnina u kompassjoni, aħna jkollna ħafna iktar nisifiqu fostna. Hemm ħafna elementi fil-ħajja Kristjana, però din tista' tgħid li dejjem hija preżenti għax Alla qatt ma jagħmel xejn mingħajr kompassjoni u ħnina. Amen aħwa? Meta tisma' b'xi tfal abbużati, inħoss kompassjoni. Xi ħaġa interessanti fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 15 vers 20. Tiftakru meta dak it-tifel, dak li ngħidulu l-bin il-ħali, li ben il-ħali, li telaq mid-dar tiegħu mar berba' ġidu kollu u meta qabdu l-ġuħ ġif sensieħ. U għallu jinxien, għabda jina xina namelaw. Meta l-qaddejja ta' missieri li huma fid-dar u trattati ħafna aħjar minni. Għal ħammur u nitlob il-missieri u jgħidlu trattani bħal wieħed mill-qaddejja. Fil-vers 20 ta' fxtajt, meta l-missier raħ mill-bot, ħareġ jiġri. Laqqas taħċans jasal id-dar, ħareġ mid-dar u ġitu ħnina u kompassjoni lejh u marru l-bibi tgħidlek u miaw
Why? Compassion will make you run. Il-kompassjoni ġelek tkun mqanqal u tiġri. Għalhekk meta jiena nara xi ħadd li jkun ilu ma jiġi l-fellowship għax kun inħakkmu d-dnub, id-droga, xi ħmiġ ieħor. U naf li x-xitan li kunt bijat mill-mulej u tbedet mill-mulej u x-xitan min jaf kemm isawwathom qabel ma jiġu issa ħadd tmur ja apokritu. Issa ma tafx għamil. U jiena u inti x'idu nkunu għalihom? Lid tal-kompassjoni tal-Alla. Issa ġejt, ma ġbajt tagħmel eżerżijiet, ma ġbajt titfan barat fuq il-Facebook. Inti kun strument ta' kompassjoni. Alleluja. Xi ħaġa ma nafx hekk qatt xrajtuha, Atti kapitlu 1 vers 18 tgħidlek kif Ġuda waqa' u meta waqa' infaqawlu l-imsaren. Bl-Ingliż his bowels. Ix-xaġa interessanti tgħidlek li ħnina minn hawn tiġi. When we feel compassion out of meta inti tħoss qalbek tingħasar fil-versazzjoni mhux qalbek tħoss hawnhekk l-istonku jingħasallek. Min jaf għaliex Ġuda infaqawlu l-imsare? Għax ma kellux ħnina, ittradixxa lil sidu. Minflok ħenna leh ma rebjow. U la ma sabx ħnina fl-imsaren tiegħu in his bowels. Interessanti l-iskrittura tgħidlek li l-imsarnu infaqaw. Jalla fija u fik jinsabu ħnina. Fina. Kompassjoni. Li tafda u li inti tkun hemm affarijiet li hemm bżonn tirranġa miegħek jew ma' ħadd ieħor tirranġahom. Imma imxi bil-kompassjoni. U l-kompassjoni taf x'għalmek? Tħares lejlek li jkun kif ħares lej Ħalla. Not easy, but it's possible. Il-kompassjoni tal-limni nħares lej ħija, lej oħti, lej dawk li weġġawni sew indirettament jew direttament, inħares lehom biħnina, inħanna lehom u nimxi b'kompassjoni. Ħafna mid-nies li weġġaw huma nies li weġġaw. Hurt people. Do you know what they need? A good hug from the Father. Compassion. Hallelujah. U dak jiena wint. Kollha kemm aħna għandna bżonn il-ħnina tal-Alla. Iżomm x'kontijiet kontra ħutek għax Alla jinkorla miegħek jgħidlek ħfirtlek l-invern għal 1 cent qed iżomm il-punt. Hemm affarijiet li l-Bibja tgħidlek li titirranġa ma' ħutek iva. Imma Alla ħafillek qabel ma rranġajt. Tiġinnu tajtu? Taf li Alla ħafilna qabel ma rranġajna miegħu għandna? Kontu tafu? Li Alla ħafilli qabel ma rranġajt miegħu. L-ewwel ħafilli u mbagħad irranġajt. Le naħfer ta' jekk jitlobni skuża. Le aħfer. U imxi b'kompassjoni, għax il-kompassjoni tal-Alla huwa dak li ħaddih is-saħħa, dak li ħaddih is-saħħa li dak li jkun jiġi f'sensih. Għalhekk l-iskrittura tgħidlek it-tjubija tal-mulej, il-kompassjoni tal-mulej huwa dak li tmexxina biex nindimu. Amen. Illum il-mulej qed jimxi b'kompassjoni lejk. Hemm baxxu rasna. Praise and worship team, would you please come? Kemm hawn minnkom tgħidli pastor, jien għandi bżonn il-kompassjoni tal-mulej, għandi bżonn nirċievi il-kompassjoni tal-mulej u nfiq mill-mart, nfiq minn xi vizzju, minn xi droga, minn xi addiction ta' pornografija, sess, da, sigaretti.
infiq minn xi marda. Jew tgħidli pastor għandi bżonn il-kompassjoni tal-mulej għax jiena dnibt kontra tiegħu u għandi bżonn il-ħnina tiegħu. U jiena naf li Alla jiggarantili l-ħliela tiegħu u l-kompassjoni tiegħu jiggarantili. Jekk dal-persuna jenti jolli dek, għaw xi ħadd illejla u jekk jgħidli pastor itlob għalija għax irid għandi bżonn il-kompassjoni tal-Alla nawan. Min iktar? Min iktar għolli dek. Jekk inti l-lejla tittati ħajtek il-Kristu t-tum għall-ewwel darba, jekk inti tittati Ġesu Kristu ħajtek il-mulej lejla tri, tgħidli pastor jiena rrid nagħti ħajti il-mulej verament. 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 Fejn intom? Dawk kollha li intom illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Tirċievi l-ħnina tal-mulej, tirċievi l-maħfra tal-mulej, għejd it-talba warajja minn qalbek, kulħadd ibaxxi rasu għala għajnejk u għejd it-talba warajja minn qalbek irrifletti x'ħatejt. Missier Qaddis, grazzi tal-ħnina tiegħek. Inti wrejt il-ħnina tiegħek lejja mulej permezz li inti batt l-ibnek Ġesu Aziz biex imut għalija fuq is-salib, biex jieħu fuqu il-mart kollu tiegħi fuqu, biex permezz tal-ġrieħi tiegħu jiena nkun nista' nkun infejjaq. Ħenna lija mulej għax jien dnibt kontra tiegħek. Ħenna lija mulej. Jiena fik insib il-ħnina u l-kompassjoni mulej. Għallimni missier nħares lejk bħala missier ta' mħabba u ta' kemm ħabbejtni. Għallimni wkoll mulej nimxi b'kompassjoni lej ħuti. Irrelevanti jekk naqbilx kollox magħhom. Għamel li l-kompassjoni tiegħek tiddomina li ħajti u nħenn għal dawk li għandhom bżonn il-ħnina. Salvani mulej. Kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Ejja f'qalbi Ġesu. Niddedika li nifsi mulej, lilek, spiritualment, mentalment, fizikament. Niddedika li nifsi, lilek missier. Fissem Ġesu Kristu. Uża dan il-ġisem mulej. Għal-glorja tiegħek. Nirċiv il-kompassjoni mulej tal-fejqan tiegħek. U nemmen li hija waħda mill-benefiċċji li jien għandi fik. Il-kompassjoni, il-fejqan tiegħi, mill-mar tiegħi, mill-luġieħ tiegħi. Eħlisni minn nazba tal-għadu. Eħlisni minn kull marda errida. Fejjaqni mulej biex jien nqum u naqdik. Niddikjara li Ġesu huwa s-Sejt u s-Salvatur tiegħi. U millum il-qudiem jiena tiegħek mulej. Grazzi tal-ismajtni. Ikun infaħħar li semi tiegħek mulej. Għal glorja tiegħek dejjem. Amen.